F'botta ċara li l-kontestant liħor fit-telli għal kap ġdid nazzjonalista Adrian Delija li qed jerġa' jittama li jkun fil-pożizzjoni wara li 5 snin ilu tqaċċat minna mill-estremisti tal-establishment li llum jinsab warajh qal li l-Partit Nazzjonalista ma jaffordjax li joqgħod jesperimenta u qal dan waqt intervista li kellu f'waħda mill-attivitajiet tiegħu f'din il-kampanja f'Santa Luċija. Ma naffordjawx illi nesperimentaw. Anke jekk ma semmiħx bismu, referenza kienet aktar minn ovvja u kien qed jirreferi għal fatt li d-deputat Awċi għadu novizz fil-politika. Tul din il-kampanja Delija mill-ewwel ġurnata uża il-fatt li kien diġà kap nazzjonalista u allura għandu ferm iżjed esperjenza minn Borġ. Fl-istess intervista Delija wkoll qal li sa ftit ta' żmien ilu u kien jara l-Partit Nazzjonalista bħala xejn sow f'botta oħra din id-darba kontra dak li ħadlu postu 5 snin ilu Bernard Gregg. Kif qed taraħ il-Partit Nazzjonalista bħalissa? Kieku saqsejtni din il-mistoqsija ftit snin ilu, konna ngħidlek xejn sew. Kif żvela One News, Gregg u li t-lemenija tiegħu Rej Bezzina qed jappoġġjaw il-kandidatura ta' Elix Borġ u kienu huma li konvinċuh biex jikser il-patt li kellu mal-istess Delija u joħroġlu għal kariga ta' kap.